Il-kap eżekuttiv u l-amministrazzjoni tal-Faċilità ta' San Vincenz de Paul ippreċiżaw li kontrarju għal dak li ġie rrappurtat f'sezzjoni tal-midja, l-Union tal-Infermiera u l-Qiebel l-MUMN fl-ebda ħin ma rtirat id-direttiva li ħarġet f'Awwissu li għadda. B'dik id-direttiva l-Union kienet waqfet id-dħul ta' pazjenti anzjani f'San Vincenz de Paul u djar ta' kura residenzjali tal-Gvern. Fil-fatt din id-direttiva ġiet annullata b'deċiżjoni tal-Qorti fis-7 ta' Diċembru li għadda. F'istqarrija l-kap eżekuttiv u l-amministrazzjoni tal-Faċilità ta' San Vincenz de Paul spjegaw li hija proċedura legali normali li meta joħroġ mandat bħal dan jiġi minnu fih segwit b'kawża fil-qorti, din mhix azzjoni legali ġdida min-naħa tal-awtoritajiet. L-istqarrija żiedet li ta' min jgħid li fid-9 ta' Diċembru, ċoe jumejn biss wara li ngħatat id-deċiżjoni mill-qorti, il-Union imponiet 10 direttivi ġodda. 9 minn dawn id-direttivi qed jerġgħu jimminaw l-istandards tal-kura tal-anzjani. Dan l-Union għamlitu minkejja l-fatt li l-amministrazzjoni ta' San Vincenz de Paul għadha kif ingaġġat 77 infermier ġdid. Iżjed minn hekk waqt laqgħa kordjali l-amministrazzjoni infurmat lill-istess Union li lesta tikkunsidra diversi proposti tagħha.